Il-President tal-MHRA George Micallef esprima it-tħassib tiegħu għall-inċertezza li teżisti fl-Air Malta. Għall-operaturi turistiċi din l-inċertezza hija daqqa ta' ħart oħra għaliex ma jistgħux jibdew jaħdmu biex jattiraw it-turisti fl-istaġun tax-xitwa, staġun li diġà qed joperaw fih b'telf. Aħna nitkellmu fuq ix-xitwa li huwa biss ftit xhur il-bogħod minn bħalissa u għadna maħniex pożizzjoni li naraw eżatt fejn l-ajruplani ħajoperaw bil-ma rotot u għaldaqstant maħniex pożizzjoni li nibdew biha Malta għax-xitwa li ġej. Minkejja żieda ta' 24% reġistrata fl-att ta' turisti li żaru Malta, il-lukandira fl-ewwel 3 xhur tas-sena operaw b'telf. L-MHRA qalet li dan it-telf kien dovut għaż-żieda fl-ispejjeż li qed taffaċċja l-industrija tat-turiżmu. Problema tibqa' il-kost qawwija fl-operat. Infatti minkejja li kellna daw ir-riżultati tajbin, reġistrajna telf fl-operating tagħna ta' 6 miljun euro. Il-qliħ li ġej miż-żieda fit-turisti qed jittikel kważi għal kollox miż-żiediet fl-ispejjeż, tant li l-lukandi ta' 3 stilel u ta' 4 stilel operaw b'aktar telf din ix-xitwa fuq ix-xitwa ta' qabel. Il-kost ovvjament huma across the board, huma increases fil-kost tal-ikel, fil-utility again bħal petrolju fil-kastana, kost oħra ta' amministrazzjoni, upkeep tal-hotel. George Kembri, il-kap eżekuttiv tal-MHRA, għalli għal din il-konferenza kellu jkun hemm ukoll Peter Vella, direttur tal-Arriva biex jiċċara ħafna dubji li għandhom l-operaturi turistiċi. Iżda Vella naqas milli attendi għall-konferenza.